Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost. Din il-mixja li għamilna fl-imkien matul din il-ġimgħa kollha issib il-milja tagħha f'dan il-lejl, il-velja solenni tal-Għid. Il-liturġija kollha tal-Knisja twieldet minn dan il-lejl qaddis. Efrem tas-Sirja jgħid il-veru dnub jekk ma tgħix bl-enerġija tal-qawmien. U aħna biex nieħdu din l-enerġija tal-qawmien tal-mulej Ġesu, inħallu il-liturġija tanima il-ħajja spiritwali tagħna. Dan huwa l-iktar lejl importanti, profezija tal-ħajja ta' dejjem. F'nofs tal-lejl jinstema' ara l-arus, oħorġu l-qoħ. Dan huwa l-jum tal-imħabba. Il-Knisja għal dan il-jum ta' Sara, għal dan il-lejt li jfisser passaġġ ngħaddu mid-dlam għad-dawl, mis-silenzju għall-kelma, mill-irmiet għan-nar, mill-lejl għal-jum. F'dan il-lejl partikolari, il-kulur tal-liturġija huwa l-abjad, il-kulur ta' Kristu l-xoxt, il-kulur ta' minnu mqajjem, u abjad ukoll huwa l-ilbies ta' dawk li llum ħajirċievu it-twelid il-ġdid bl-ilma u bl-Ispiritu Santu. Il-Knisja hija armata kollha bl-aħjar mod, armata sabiħ. Għax l-imħabba m'għandix kalkoli, l-imħabba turi ruħha fil-fjuri, fis-sbuħija, fl-inċens, fiċ-ċelebrazzjoni. Is-sensi kollha jissieħbu f'dan misteru f'dan il-jum. Għax dan il-jum li huwa il-għajn u l-quċċata tal-ħajja nisranija, il-Knisja la tagħti każ tal-ħin u la tagħti każ ta' żbuħija u la tagħti każ għax dan huwa l-jum li jsir il-profezija tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Titlob minna li jkollna sinerġija li sew il-ħajja li ħanirċievu u dik il-mixja spiritwali li aħna qegħdin nagħmlu jingħaqdu flimkien. Tiċċarġja dan il-lejl il-mixja kollha tan-Nisrani għalhekk kollox huwa abbundanti. Raniero kanta la messa jgħid wieħed jasal li jifhem qala l-ewwel insara stennew b'nuqqas ta' paċenzja qaddisa il-wasla tal-velja Paskwali. L-omm tal-fġieli qaddisa kollha. U baqgħu jistaqsu lil xulxin meta ġejja l-fġieli. Kemm fadal jiem għall-fġieli qaddisa? X'kien is-sigriet ta' din il-qawwa qaddisa tal-liturġija? Naħseb li waħda mir-raġunijiet mingħajr dubju kienet il-fidi u l-qudusija tar-rajja tagħhom. X'għandna fil-liturġija tal-lum? Li dawn is-simboli huma proprju kelma li tista' tkellem lilna, isiru sinjali li lilna jgħinuna nidħlu ġo misteru. L-ewwel nibdew fid-dlam u l-ewwel sinjal huwa id-dawl, in-nar. Is-saċerdot, il-presbiter jew l-isqof ibierek in-nar il-ġdid li minnu jibda kollox. Bdejna bl-irmiet ras ir-randan imma lejt nispiċċaw bin-nar, in-nar imbierek, komunità li tinġabar madwar in-nar għax tixtieq li jitħeġġeġ fil-qalb tagħna il-ħeġġa tal-Ispiritu, il-ħeġġa tal-evanġelizzazzjoni, dawl ieħor li jkisser id-dlamijiet. Dan id-dawl idawwal l-ikona prinċipali ta' dan il-lejl, jekk ħamis ix-xirka, is-sinjal kien il-ħasil tar-riġlej u l-Ewkaristija. Jekk il-ġimgħa l-kbira s-sinjal kien is-salib, flejt is-sinjal prinċipali huwa l-blandun. Din ix-xema li s-saċerdot jixel minn dan in-nar u li jimmarka l-Kristu li huwa l-alfa u l-omega, il-bidu it-tmiem, tiegħu huwa żmien, tiegħu huwa l-eternità. Dan il-blandun li jimmarka bis-sinjal ta' Ġesu jiġi mmarkat biż-żmien u jiġi mmarkat bl-alfa u bl-omega u jimtela wkoll bl-inċens, il-blandun li jfuh
Il-blandun li jsir sinjal ta' Kristu li l-pjagi tiegħu ma qatluhx, imma l-pjagi tiegħu huma pjagi li jfewħu, pjagi glorjużi. Kif ħadd il-palmi mxejna bil-palma fidejna, kif fil-ġimgħa l-kbira ġi ppreżentata 3 darbiet is-salib, illum jiġi ppreżentat dan id-dawl li jdawwar l-Knisja kollha. Dan id-dawl ta' Ġesu li lilna ifakkarna fid-dawl li rċevejna fil-mamudija tagħna. U s-saċerdot jew id-djaknu għal 3 darbiet ikanta dan huwa d-dawl ta' Kristu Ġesu li qam rebbieħ, il-lumen Kristi, u sbuħija ta' Knisja imdawla kollha bix-xema tad-dawl li jfisser li ħija ma' ġenbi jixal ix-xema tiegħu mix-xema tiegħi u jien nixala minn ta' ma' ġenbi u dan id-dawl kollu nxtal minn sors wieħed mill-blandun. Jekk virus għandu qawwa li jinfetta d-dinja kollha, kemm aktar id-dawl ta' Kristu rebbieħ fuq il-mewt u fuq id-dnub għandu qawwa li jdawwal id-dlamijiet tal-umanità. Iva, li l-ewwel insara kienu jsejħulhom illuminati, nies li huma mdawlin, u f'nofs din il-velja, fi knisja mimlija, is-saċerdot jew id-djaknu ikanta l-Exultet. Dan huwa innu antik ħafna, nafu li kien ġa jeżisti fir-4 seklu. Dan huwa l-innu t-taħbira huwa prekonju, huwa prefazzju tal-Eid, huwa taħbira li titkanta lil Kristu l-xoxt, li fih titkanta dan iskiet jiddawwal bil-kelma kbira li l-mulej qam il-mewt. Dan huwa l-lejl li fih Kristu qeret il-mewt u qam rebbieħ fuq is-seta tal-ħażen. Dan l-innu tant sabiħ xi ħtija ħinja li stħaqqilna feddej kbir bħal dan. Imnalla dnub ta' Adam biex kellna sultan u feddej daqshekk kbir. Dan l-innu fl-antik kien jiġi miktub anka fuq rotoli kbar li id-djaknu huwa jkanta mimli blikoni, in-nies kienu jaraw il-misteru tal-ħajja nisranija nieżel minn fuq il-pulptu, kienu jisimgħu il-kelma, jaraw l-immaġni bix-xema f'idejhom u jkantaw flimkien dan il-kliem prezzjuż. Iva, in-nisrani għandu kelma, in-nisrani għandu dawl fid-dalma tal-mewt, in-nisrani għandu kelma li tkisser is-silenzju tal-qabar, il-mulej qam mill-imwiet. Wara din il-liturġija tad-dawl li timla bil-ferħ l-assembleja, il-poplu nisrani jidħol għall-liturġija tal-kelma. Il-lambone issa jsir il-post l-iktar importanti, ikona tal-qabar vojt, il-post minn fejn tħabbret għall-ewwel darba il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet, monumentum resurrezzjonis. Jintrama kollu, jintrama bil-fjuri, jintrama bl-ikona, jintrama biex nuru dak huwa l-artal tal-kelma. U f'dan il-jum sabiħ, dan il-jum qaddis, fejn l-ambone jiġi qisu ġnien li jfakkarna fil-ġnien tal-qawmien, minn fuq dan l-ambone tiġi mħabbra b'abbundanza kbira il-kelma ta' Alla. 7 qari mill-Antik Testament u 2 qari mill-Ġdid Testament. Il-poplu ta' Alla jagħmel mixja fil-kelma. Prattikament li sbaħ qari li għandna fl-Iskrittura jiġi proklamat il-Ġenesi, Alla li ħalaq, Abram, il-bniedem li emmen, l-Esodu, il-poplu mifdi. Iżajija, Alla u l-arus tiegħek, Iżrael. Iżajija, ejjew duqu u jxorbu b'xejn l-ilma tal-ħajja. Baruk, il-kelma ta' Alla għamret fostna. Dak li joġob lil-mulej ġi marraf lilna. U Eżekjel, nitfa' fuqkom ilma safi u tissaffew. Il-komunità li fil-lejl qaddis tal-Eid tirċievi l-mamudija u l-kelma ta' Alla anka mill-litra lir-Rumani titkellem fuq il-mamudija, intom mittu ma' ħajjitkom hija ma' Kristu Ġesu, jekk mitna miegħu aħna wkoll ngħixu miegħu. U l-eluq ta' din il-liturġija tal-kelma hija t-taħbira tal-Vanġelu. L-istess taħbira li rċevew li ngħatat minn nisa morru għejdu lil-ħuti li mhux qiegħataw imma mar il-Galilija qabilna. Iva l-liturġija tal-kelma id-dawl, it-tifħir u l-kelma isiru 3 elementi
li lilna jgħinuna nidħlu f'misteru daqshekk kbir, il-misteru tal-qawmien ta' Kristu mill-imwiet li jagħti sens lill-umanità kollha. Imbagħad dan il-lejl qaddis il-liturġija ddaħħalna fil-qalba. Il-punt ċentrali issa huwa il-battisteru. Dan l-ispazju mimli bl-ilma ġdid li ħajjiġi konsagrat b'talba speċjali li minnu jitwildu l-ulied il-ġodda fil-bidu tal-Knisja, il-Mamudija kienet issir f'dan il-jum biss. L-insara kien jistennew snin sakemm kien jasal il-jum tagħhom li jduqu dan it-twelid ġdid mill-ilma u mill-Mamudija, isiru huma sinjal ta' Kristu l-xoċt, il-komunità, il-ġisem ta' Kristu li qed jiċċelebra iwelletu li ġodda, il-ġuf jinfetaħ, kif infetaħ il-fom biex jitkellem, jinfetaħ il-ġuf biex jitwildu u li ġodda mill-ilma u mill-Ispirtu is-Santu u jfakru lilna li aħna mamdin id-don li irċevejna. F'nofs il-liturġija, mod mill-iktar sabiħ u suġġestiv, is-saċerdot jaqbad il-blandun li huwa d-dawl ta' Kristu l-xoxt u jagħmdu 3 darbit fl-ilma tal-Mamudija biex juri b'mod qawwi li dan l-ilma ġie fekondat minn Kristu l-xoxt, minn nar li huwa xbija tal-Ispirtu is-Santu. Kemm ħaġa sabiħa tara tfal, aħna tfal jew adulti, li jinżlu fil-mewt u jitwildu fil-ħajja, tinżera ġo fihom iż-żerrija tal-ħajja ta' dejjem. Jitamdu f'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u niftakru li aħna l-kol midlukin bl-ilma, aħna l-kol midlukin biż-żejt, aħna l-kol għandna l-libsa l-ġdida tal-Mamudija, il-libsa l-bajda, aħna l-kol nistgħu ngħidu lill-Alla Missier għax aħna ulied u aħna l-kol nistgħu nirċievu x-xema, id-dawl tal-Mamudija li l-insara bdew bih imma li mamdin il-ġodda jirċivuh propju wara li jitamdu. Iva, din hija komunità li qiegħda festa. Għax il-poplu Talla meta jkollu imamdin ġodda juri l-ħajja tal-Ispirtu qed tgħaddi fina u tgħaddi fl-oħrajn. Fil-fatt f'dan il-għid aħna kollha inġeddu l-Mamudija tagħna. L-aħħar kelma li għandna u l-aħħar sinjal tal-liturġija huwa propju l-Ewkaristija. Illum l-Ewkaristija tiġi iċċelebrata bl-akbar solennità. L-artal issa isir iċ-ċentru taċ-ċelebrazzjoni, l-artal armat, Ġesu Kristu li sar ħobs li aħna wkoll bħad dixxipli ta' Emmaus narfuh fil-qsim tal-ħobs. Hija Ewkaristija li tkisser u twaqqaf is-sawma tagħna tar-Randan u ddaħħalna fi żmien tal-festa, profezija tal-ħajja ta' dejjem, 50 jum li fih aħna niċċelebraw l-Ewkaristija jekk jista' jkun kuljum. Din hija l-festa tat-tieġ tal-ħaruf. Hija ċ-ċelebrazzjoni ta' komunità li temmen, ta' komunità mibdula, ta' komunità li tista' tgħid il-mulej qam tassew mill-imwiet u tħabbara lil kulħadd. Ħuti għan-nisrani dan il-lejl għal min iduqu din il-liturġija hija toma foretaste tal-ħajja tas-sema. Dan huwa il-jum li jagħmel il-mulej biex nifirħu u nitennew fih. In-nisrani li għadda minn din il-mixja kollha ma jistax ma jħoss fih il-qawwa li ħassew l-ewwel dixxipli li daqu il-mulej ħaj. Aħna wkoll nisimgħu il-kelma għalfejn qed infittxu qalb il-mejtin il-dak li huwa ħaj. Mhux hawn mar il-Galilija qabilkom, il-mulej dejjem u qabilna. Forsi għal din is-sena il-vjaġġ tagħna ħajkun differenti. Forsi wieħed jista' jsaqsi għalfejn għamilna spjegazzjoni daqshekk profonda tal-liturġija meta aħna bħala komunità għall-ewwel darba ħankunu imċaħdin milli niċċelebraw din liturġija flimkien. Forsi bħal Ġwanni fl-Apokalissi, ġo Patmos, fil-jum tal-mulej, l-ispirtu tiegħu jingħaqad mal-ispirtu tal-komunità kollha. Meta ħanaraw il-liturġija ċċelebrata, forsi fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni m'għandha xejn x'taqsam ma' liturġija vera, aħna wkoll nistgħu nħallu s-sinjali ikellmuna
Aħna wkoll nistgħu nbidlu dan il-jum kif jgħid is-Salm, inti bdilt fil-għali isfin tiegħi, f'kultura u f'ambjent ta' mewt, ta' nies imutu, ta' mart li jittieħed, aħna għandna bżonn ikollna tama ġdida. Ir-risposta ta' Alla għall bniedem huwa dejjem il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Enerġija li tbiddel l-istorja u tbiddel lilna. U l-fidi tagħna ma tibqax sentimentaliżmu jew devozzjoni, imma l-fidi tagħna tiġi nar, spiritu li jagħti l-ħajja lilna u lil dawk ta' madwarna. Xtaqt nagħlaq bil-kliem ta' Sant'Agustin. F'waħda mill-festi l-kbar li kien qed jiċċelebra Sant'Agustin fil-komunità tiegħu, xi ħadd irrikordja kiteb l-omilija li jagħmel. U bi kliem Sant'Agustin ukoll nixtieq nagħlaq dan il-mument ta' laqgħa magħkom. Jgħid hekk lill-komunità tiegħu ta' Ippona, x'ferħ eżis ħbieb tiegħi. Ferħ li nkunu miġburin hawn il-koll flimkien. Ferħ tal-kant tas-salmi u tal-ennijiet ta' omna l-Knisja. Ferħ li niftakru fil-passjoni u l-qawmien ta' Kristu. Ferħ tat-tama tal-ħajja li għad trid tiġi. Jekk it-tama waħedha tatina tant kuntentizza, mela x'inħossu meta niksbu fil-verità? F'dawn il-jiem, hekk kif nisimgħu il-kant tal-Alleluja jidwi f'widnejna, l-ispirtu tagħna bħal donnu jiġi trasfigurat. Ma nkunux qisna qegħdin induqu xi ħaġa minn Ġerusalem il-qaddisa. Jalla, aħna wkoll inħallu dan l-ispirtu ta' Kristu l-xoxt imiss il-qlub, il-familji u l-komunitajiet tagħna biex aħna wkoll nkunu nistgħu nkunu xhieda bħal dixxipli u bħal apostli li l-mulej qam tassew mill-imwiet.